ma diversi modelli, modelli li għamlu għabxie mod jew ieħor kemm forsi f'pajjiżna kif ukoll barra mixtutna, kif proprju ġara l-Marija illi f'maret f'Top Model Worldwide illi kien sar ġewwa Londra kif għadna qabel ir-riklami ġiet minn 34 pajjiż differenti ġiet ir-raba, kif imma għax ikunhom jgħidlek isma' forsi Malta aħna ma jkollniex ċans f'daw il-postijiet u ma jkollniex forsi budgets kif ikollu ħadd ieħor, imma li ġejt ir-raba post. Eżatt, naħseb illi huwa iktar ix-xogħol jekk inti preparata li taħdem ħafna minn qabel tasal xorta. Ovvjament diffiċli ħdej ċertu pajjiżi xi kollhom dik il-budget ħafna iktar ikollhom ħafna iktar sponsorships, ma bil-mod il-mod kif qed naraw qed nisqu nhar iktar lejl viċin lejl ewwel post. Ekku, ma fil-verità x'hom min jgħidlek isma' xtaqta qalbek u hekk u għax forsi ma tasalx. Kieku kelli naqta qalbi, naħseb ma nkunx hawnhekk. Għamilt seba' kompetizzjoni nazzjonali, erba' internazzjonali, ġifieri waħda wara l-oħra fi tliet snin kollox dan. Jekk taqta' qalbek minn taħta sal imkien. Għandi kurzita, ma x'jagħmel modella? Titqum ħakk minn ħafna. Imma bħala karatteristiċi x'inhi modella li tkun sabiħa biss jew hemm xi affarijiet oħra li jgħinu anke f'dawn il-konkorsi. Mela, jiddependi f'skont x'konkors għandek, għax jeżisti ġust għandek fashion biss, fej it-tul huwa importanti ħafna, hemm ċertu look għalija, u mbagħad hemm il-beauty pageants fej titkun tip top in another way, għax titkun dejjem issettjata jsek ħirġa to the most beautiful gala dinner. Settjata l-mannerisms tiegħek kif iġipruha kif titkellem, il-mod ta' anke kif tħares lejn in-nies, jiddependi skont x'tip ta' modeling qed tagħmel fil-verità. Mhux biss li taqbad timmodella u tgħidu timxi fuq il-catwalk, hemm ħafna affarijiet ukoll, għax forsi nies ma jkunux jafu għadi. Hemm il-fashion u hemm il-commercial. Ħalli nfakru naqra anke lill-Marija ta' dakinhar meta marret Londra għandha dal-filmat ħa naraw flimkien. Number 26 from Malta. Yeah. Grazzi u koll hemmhekk ta' minn kien ħadinna wkoll il-filmat waqt li kienet għaddejja live. Rajnik bil-ġwienaħ vera kellek kustum sabiħ. Però x'ġara fil-li kellek ġwienaħa waħda, fil-li kellek il-ġwienaħ it-tnej, fil-li ħriġ b'waħda. You know, ħieġa ġibdu li naqra. U waqt lura. Dak spiċċa ġwienaħa waħda ġifieri. Isom ħadu li naqek. Tara, xirra u ktila ġit lejra, ma l-asforta, jini diqa najda l-kelma, ma f'daw il-konkorsi jena du l-verita, jikun għom jgħid l-ekle, imma teżisti. Fil-konkorsi fejt l-usbuħija, forsi janka għaffariet uħra ta' ma forsi għana fuq televiġi ma ħossu iġ daqsek, imma fejt lu għal-qas ħanajt minna ħatijaj. Pero fejt lu konkorsi usbuħija. Dejjem ħajkun hemm dik in-naqra, fema għax inti jien preparajt b'mod, ħadd ieħor preparab mod ieħor. Mbagħad forsi jara li ma preparax bl-istess mod tiegħek. Allura diġi bditielek litteralment. U inti dak il-ħin ma taqx li d-dur. Le, rrit nitlaw. Ibqa' sejra. Infatt ħana raw dal-filmat għaliex bekrit li tkellem miegħek għaliex għandna dal-filmat fejn kien hemm catwalk partikolari ġara ftit tal-imilu dan fejn kien hemm żewġ modelli u mbagħad dawn żewġ modelli ħabtu f'xulxin fil-catwalk stess u ħana raw x'ġara.
Tal vez aquel filmat. Postau. Tidher naqsa xi ħaġa iktar isma' jiena rrid nidher mhux inti. Qatt ma ġat lek u jalla, ovvja. Le. Dawn ikkundannawhom aħna, però semmejna l-ewwel lejra u għalhekk x'tat ngħidlek inti darba spiċċajt biż-żip imqatta. Eżatt, ġibdu liż-żip darba minnhom qabel ma tlejt on stage. Kont qed nibil-qiegħda, waħda qabdit liż-żip minn wara ġibdet. U spakka żib. Taf min hi? Hija mela. Ġifwiċċet litteralment. U l-lejl ta' qabel kienu. Kont bil-qiegħda inti ġifieri kienet warajk. Biex naħarġu. U ġibdit lek iż-żib għattatuli. Żartuli l-lining ta' kostum darba wkoll. U x'għamilt intom bad dak il-ħin? Battilha xejn? X'e tagħmel? Ħadd ma tiġilha dak il-ħin. Meta inti qed f'konkors hekk l-imġiba tiegħek hija l-iktar ħaġa importanti. Allura jekk jien ħanaqbad niġġieled jew xi ħaġa. Ħan nispiċċa. Għax huma jkun. Inwaqqal ġebla fuq saqajja, dak li jridu huma. Ekku, jkun qed jintimidawk apposta. Eżatt. Dik hija xi ħaġa li l-imġiba tant importanti f'ċertu kontest illi jekk inti ħad tagħmel xi ħaġa ħażina ħajbqgħu jiftakru fuq dik ix-ħaġa ħażina tista' mhux għamilt tajjeb matul il-kontest kollu matul dak il-ġimgħatej kollha li tkun hemmhekk għax fuq dik ħajabdu u fuq dik ħajqasu lek il-punti. Jina Marija nkella ħafna x'insassik iktar nirringrazzjak ħafna li kont miegħi. Proset nawguralek ħafna ħafna aktar affarijiet sbieħ. Fil-fatt tal-ik ukoll għandi xi rigali, għandi il-ħelu, grazzi lil Dylan's House of Candy, għandek ukoll ċriżo snacks, grazzi lill-Aquates, għandek ukoll ktieb ta' riċetti tal-Fjorucci, grazzi l-Attard & Co. Tidla ktieb ta' riċetti biex jikomraw ukoll 40 sena ta' Fjorucci f'Malta. Għandek ukoll fwieħa, grazzi l-Poland Waters, the Perfumery, prodotti tal-ħasil Kazamija. Għandek ukoll Likel, grazzi lil James Caters, u għandek ukoll Fjura, grazzi lil Romano Kassar. U grazzi ukoll ħa nersaq l-ewwel, skużawni, mela għandna il-Metris Collection, l-sponsor tagħna illi tak ukoll il-Comfort Cool Pillow, all right? Biex tibqa' friska. Grazzi ħafna lill-Metris Collection ukoll grazzi ukoll il dawn il-sponsors kollha jagħtuna r-rigali. Aħna nibqgħu nkoll laqgħukom m'aktar nies forsi da sibtek minn ġimgħa l-ġimgħa, però issa la semmejna dal-konkors kien hemm ukoll Malti li għamilha ukoll u ġi f'post vera tajb ħafna. Ħanaraw lil Josmar f'din l-intervista li klat tajba.